Waqt li kienet jindirizza attività politika fil-Mosta l-Prim Ministru Robert Abela għalli Malta se tibqa' soda u voċivera biex ma tħallix it-traċedji umani bħal dik li qed isseħħ fil-Lvant Nofsani jseħħu iktar. Il-Prim Ministru tkellem kif 55,000 persuna tilfu ħajjithom għal xejn u fis-sfond ta' dawn l-istejjer taqsim il-qalb, Dr. Abela tenna li Malta ma tistax iddawwar wiċċha u għandha tkompli toffri il-ken lil dawn in-nies. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern immexxi minnu se jirrikonoxxi lil Palestina bħala stat. Li twaqqaf l-ikel, li twaqqaf iva l-mediċini ma' nies innoċenti li jaslu għand il-povri fit-tmija realtà aħna li nistgħu naċċettawha u aħna Gvern Soċjalista, Partit u Moviment Progressiv li ħanibqgħu sodi fil-konfront ta' dawn l-atroċitajiet, sodi ħafna. U se jasal ukoll iż-żmien u mhux wisq il-bogħod. Ħares il-qudiem anke lejn il-konferenza tal-20 ta' Ġunju. Illi wara 45 sena ta' diskussjoni ġewwa pajjiżna jekk għandniex nirrikonoxxu lil Palestina bħala stat jew le, se jkun il-Gvern immexxi minni illi jirrikonoxxi lil Palestina bħala stat. Il-Prim Ministru fakkar kif meta kien l-Albanija kien wieħed minn 7 mexxejja minn 45 pajjiż preżenti li kellhom il-kuraġġ jiffirmaw dikjarazzjoni biex tgħaddi l-għajnuna umanitarja lejn Gaza. Dr. Abela qal li Malta tanti rispettata fil-komunità internazzjonali li reġgħet ġiet fdata biex tmexxi din id-darba l-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa. Brabta ma' traċedja li saret f'Gaza ftit sigħat qabel il-Prim Ministru qal li Malta lesta tilqa' lit-tabiba Dr. Ala Al-Najar u lill-familja tagħha fostna li waqt li kienet qed tikkura lin-nies fi sptar fin-nofsinhar ta' Gaza tilfet 9 minn 10 titfal għax inqatlu innoċentament u żewġa indarab serjament. Malta m'għandix toffri il-ken lil frak li fadal minn din il-familja. Ejdu li intom, Malta m'għandix tagħtihom l-ażil, Malta m'għandix tagħtihom il-wens, Malta m'għandix tagħtihom l-għajnuna psikoloġika, il-ken ta' pajjiż illi taffilhom tis-sofferenza kbira. Dr. Ala Al-Najar, Malta is ready to welcome you, to provide shelter for you and your family and to treat you as one of its own.